L-Ewropa kienet għadha kemm ħarġet minn dil-gwerra li bħal gwerer kollha ta' qabilha fil-qofol tagħha kien hemm il-kustjonijiet ta' bejn Franza u l-Ġermanja. Schuman għamel di dikjarazzjoni fejn qal ma jistax ikun li kull 4 ijiem nispiċċaw nargumentaw bejnietna niġġieldu bejnietna u magħna niġbdu lil kulħadd. Ejja nagħmlu l-kontra. Illum nitkellmu fuq id-dritt taċ-ċittadin, illum nitkellmu fuq l-anzjanità attiva, illum nitkellmu fuq il-roaming tat-telefon, nitkellmu fuq is-suq wieħed, nitkellmu fuq l-ekonomija, nitkellmu fuq l-agrikoltura. Inta għandek pereżempju qabel kont issifer, mhux min isifer pereżempju. L-għadna naddu minn dwana, il-faċilità biex tmur u tiġi, la trid tissarraf flus f'ħafna mill-pajjiżi li mmorru. Meta tmur pereżempju fil-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea kollha jkollok il-health card, jekk inqalalek xi ħaġa moħħok mistrieħ li għandek trattament bażiku li istess li għandu ċittadin f'dak il-pajjiż. Jiġri hemm diversi benefiċi, telefonija, il-prezzijiet tal-mobile, tat-telefonet li llum dawn m'għadhomx kapriċċi, m'għadhomx lussu, llum saru parti integrali mill-ħajja tagħna. Meta tara s-suċċess li kapaċi jagħmel il-Malti f'kull front li jagħmel, mingħajr ma tgħid ikollok dik in-naqa kburija tgħid imma aħna poplu kbir, poplu Ewropew, poplu Malti li vera qegħdin fejn jixrinna.